Gvern ġdid se jkun qed jara li l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija jkollu l-fondi adegwati għar-riċerka u l-innovazzjoni. Waqt żjara li l-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel fl-MCST Villa Bigi il-Kalkara u qal li Gvern ġdid se jkompli bil-bini tal-Bio Malta Campus sabiex jiġi provdut spazju u faċilitajiet tal-kumpaniji fl-oqsma tal-Life Sciences. Gvern ġdid se jiżviluppa ċentru reġjonali tas-servizzi relatati mal-proprjetà intellettwali f'Malta, filwaqt li se jkompli issostni l-inċentivi fiskali illi jingħataw meta jsir żvilupp ta' proprjetà intellettwali f'Malta. Gvern ġdid jalloka wkoll l-expertise neċessarja sabiex jiffaċilita il-proċess illi bih riċerkaturi Maltin ikunu jistgħu jirreġistraw l-idejat u l-innovazzjonijiet tagħhom mal-European Patents Office. U ma' dawn il-proposti illi bihom il-Partit Laburista jirreafferma l-appoġġ lejn dan is-settur. Nirreaffermaw l-appoġġ tal-Partit Laburista għal din l-istituzzjoni li nemmnu li hemm lok ta' ħafna aktar investiment biex tkompli tikber aktar milli mhux biss dak li għandu x'jaqsam ma' riżors umani, iżda wkoll dak li għandu x'jaqsam ma' capacity għal dak li hemm bżonn li ninvestu ferm aktar għali għall-futur ta' pajjiżna. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman tal-MCST Jeffrey Pollicino Orlando saħaq li kien ta' pjaċir li din l-istituzzjoni hija msemmija fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. U faħħar il-proposti ta' Gvern ġdid li jagħti l-importanza lil dan is-settur. Inħossu li issa wasalna f'stadju fejn għandna bżonn iktar finanzjament f'dak li għandu xaqsam mal-fond, partikolarment fl-riċerka u innovazzjoni, pereżempju, li jidher li huwa wieħed mill-proposti li hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Punti oħra li juru li ħanajdu hekk hemm il-fokus fid-direzzjoni tajba fir-rigward tas-settur li qiegħed inkarigat minnu jiena, ix-xogħol ħajsir biex jiġi faċilitat il-patenting u l-protezzjoni tal-intellectual property rights. Fit-tmiem iż-żjara mistoqsi x'inhi l-pożizzjoni tiegħu dwar Jeffrey Pollicino Orlando bħala chairman, Joseph Muscat qal li dan is-settur qatt ma kien politiċizzat u għalhekk il-bżonn ta' kontinwazzjoni. Nħossni komdi ħafna li kemm il-darba li nagħtaw il-fiduċja u kemm il-darba jaċċetta li jkompli jkunu li jmexxi din l-istituzzjoni.